Il-Ministru Anton Refalo ikkonferma mal-Gazzetta It-Times li huwa m'għandux titlu fuq il-proprjetà fil-qala li l-midja Taljana qed tgħid li kien jistaħba fiha il-kap tal-mafja Totorina. Dan ġie konfermat billi il-ġurnalista Times li raw dokumentazzjoni preżentata mill-Ministru Refalo u li turi li l-istess Ministru kera din il-proprjetà biss u minn persuni terzi. Dan apparti li huwa kera din il-proprjetà 9 snin wara li Totorina ġie arrestat, jiġifieri fl-2002. Din il-konferma waslet wara numru ta' allegazzjonijiet li saru fil-midja Taljana u li rikbu fuqhom il-fera estremista tal-Partit Nazzjonalista, jiġifieri tal-Aqda Repubblika. Dan bilan li jkomplu b'kampanja biex jagħmlu ħsara l pajjiżna barra minn xtutna filwaqt li ħamġu b'mod personali lil politiċi tal-Partit Laburista. Kienu bosta l-esponenti tal-fera estremista nazzjonalista li ħarġu jikkummentaw wara dan il-programm. Fosthom kien hemm il-fundatur tal-Aqda Repubblika Robert Aquilina li ma naqas li attakka lill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà. Ma kienx jonqos ukoll li jikteb fuq dan il-każ l-eks deputat nazzjonalista u avukat tal-Aqda Repubblika Jason Azzopardi. L-eks deputat nazzjonalista David Take li kien qeb wara l-iskandlu personali ta' evażjoni ta' taxxa ukoll kiteb fuq il-medja soċjali. L-Aqda Repubblika ukoll ħarġet stqarrija uffiċjali biex tirkeb fuq xnijat marbuta ma' dan il-każ. Kien hawnhekk li dlong segwa ftit wara bl-istess retorika il-Partit Nazzjonalista permezz ta' stqarrija. Dan ġie notat mill-Partit Laburista fi stqarrija hekk kif sostna l-reazzjoni tal-Partit Nazzjonalista eżatt wara l-istqarrija mill-Aqda Repubblika tkompli tikkonferma kemm il-Partit Nazzjonalista jibqa' ostaġġ tal-politika ta' din il-fera estremista nazzjonalista. Il-Partit Laburista fil-waqt li mill-ġdid stabbilixxa il-fatti brabta ma' dan il-każ innota wkoll li fatt li mhux isemmi l-Partit Nazzjonalista mod konvenjenti huwa li l-persuna imsemmija kienet allegatament tidħol u toħroġ minn Malta qisu xejn mhu xejn fi żmien Gvern Nazzjonalista. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista illum jibqa' ma jittieħedx bis-serjetà temmet tajt l-istqarrija tal-Partit Laburista.